Id-deputat mexxej u l-Ewroparlamentari Laburista Alexa Saliba kiteb ittra lill-President tal-Parlament Ewropew u l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola fejn talaba tieħu azzjoni konkreta wara li reġgħet bdiet il-vjolenza fil-Palestina. Dan wara d-deċiżjoni ta' Iżrael li jwaqqaf il-ftehim ta' waqfim mill-ġlied li swiet il-ħajja ta' iktar minn 400 persuna. Saliba talab lil Metsola biex tidderiġi lill-Unjoni Ewropea biex jieħdu miżuri li jxekklu l-kapaċitajiet militari ta' Iżrael li kkaġunaw dawn id-delitti tal-gwerra. Id-deputat mexxej Laburista kien minn tal-bidu li saq biex jittieħdu miżuri xierqa biex titwaqqaf il-gwerra fil-Palestina sa mill-bidu tagħha f'Ottubru 2023. Intqal li l-Unjoni Ewropea għandha tonara l-obbligi internazzjonali tagħha u s-sentenzi tal-Qorti Internazzjonali tal-Ġustizzja filwaqt li tieħu kull azzjoni biex tippreveni iżjed imwiet u tiżgura li dawk ħatja tad-delitti tal-gwerra jinżammu responsabbli. Huwa talab li l-ftehim ta' assoċjazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u Iżrael għandu jiġi sospiż dan minħabba l-abbużi li ġew mwettqa waqt dan il-konflitt. Dawn il-mużuri huma importanti li jiġu fis-seħħ biex jillimitaw iċ-ċans li l-Iżraeli iwettaq attakk ieħor bħal dan. Saliba talab ukoll il-Metsola biex tinsisti li l-Unjoni Ewropea tappoġġja l-pjan ippreżentat mill-Lega Arbija għar-rikostruzzjoni ta' Gaza. Saliba temm jgħid li l-Palestina ilha snin iġġarrab il-vjolenza u issa wasal iż-żmien ta' azzjoni biex dawn jintemmu.